Is-sibt filgħaxija fir-Rabat Għawdex il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar kif taħt Gvern Laburista ġdid b'regola in-negozji f'Għawdex se jgawdu b'10% iżjed. F'Għawdex li se nkunu qegħdin nagħmlu l-inċentivi kollha li jingħataw lin-negozji li qegħdin f'Malta u li jingħataw lin-negozji li qegħdin f'Għawdex bħalissa għan negozji f'Għawdex dak l-inċentivi se jkunu b'10% iżjed. Diġà nagħtu inċentivi u diġà għandna regola illi f'Għawdex normalment ikunu iżjed, immissa b'mod ċar illum għadna kif ikkommettejna illi b'regola ġenerali issa dak l-inċentivi se jkunu 10% ogħla mill-istess inċentivi li jingħataw għal negozji li huma stabbiliti f'Malta. Il-Prim Ministru qal li taħt Gvern Laburista ġdid ir-rata ta' tkabbir f'din il-gżira se tibqa' tisboq lil dik ta' Malta. Jekk il-poplu Għawdxi jerġa' jagħtina l-fiduċja tiegħu, inwiegħed li r-rata ta' tkabbir f'din il-gżira se tibqa' tisboq dik ta' Malta. F'messaġġ b'saħħtu l-Prim Ministru wassal kelma ta' serħan il-moħħ lil Maltin u l-Għawdċin, partikolarment fejn jitlu l-prezzijiet tal-enerġija. Dawn anke fid-dawl tal-kriżi fl-Ukrajna li fi kliem il-Prim Ministru minkejja li tinsab il-bogħod minn pajjiżna xorta jista' jkollha impatt fuqna. Qal li fejn hemm impatti il-piżijiet mhux se jintefgħu fuq in-nies. Għalhekk kif f'pandemija konna madwar in-nies biex nipproteġuhom, hekk se nibqgħu naħdmu. Imbagħad għamilna l-analiżi dak li seħħ f'dawn l-aħħar jiem rajna x'impatt jista' jkollu. U rajna x'impatt jista' jkollu fost oħrajn fuq nies fil-kummerċ li għandhom investimenti anke fir-Russja. U meta rajna s-sitwazzjoni b'mod komplessiv rajna li l-impatt hemmhekk mhux mistenni li jkun wieħed sinifikanti. Imma għal dak li huma impattati aħna se niżguraw li se nkunu hemmhekk ukoll u nagħtu l-appoġġ kollu illi huwa meħtieġ. Il-Prim Ministru qal kif dan il-Gvern verament wara biċ-ċar li jemmen fil-qasam ambjentali f'pajjiżna, partikolarment f'Għawdex. Hawnhekk huwa semma l-proposta fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista li se tara żona fil-qalba tal-Belt Victoria tinbidel f'żona ħadra u miftuħa għal familji Għawdċin u Maltin. Ma naqasx li l-Prim Ministru jsemmi l-investiment ta' 3 miljun u 300,000 euro tal-proġett ta' riabilitazzjoni tal-qortin fix-Xara. Robert Abela semma wkoll l-investiment massiċ li sar f'Għawdex sabiex tissaħħaħ il-konnettività fosthom is-servizz tal-fast ferry. Semma wkoll l-inċentivi li hemm għal min jixtri proprjetà f'Għawdex.